Għal eremi maqtuħ min-nies għal bissiġar u l-olli immur sabiex naqla lejxin. Nirringrazzja lil mulej illi sissatni għaddej, kiku tafu kem battejtu minn xi xaddej. Ana ħelu bħal ta' sfur, joħroġ mill-qalb ta' kampanjur. Versi ġir bħal isbafju, jikber fil-qalb ta' kampanjur. Inti diamant, nofs il-Mediterran, għawdex imbis, tatini serħan, bikerħan. Il-Malti imkabrin din il-bajja tas-sew ferħan. Il-ħna li jibqaw, klassiċi Maltin. Nar il-ħadd 18 ta' Mejju fis-6 ta' filgħaxija f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi il-Belt Valletta. Biljetti minn fuq showshappening.com.